Id-dejn fil-partit ta' Bernard Grech għadu jilaħħaq madwar 30 miljun euro. Żvelat dan il-Gazzetta illum fejn rrappurtat li sorsi li tkellmu mal-Gazzetta qalu li s-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista baqgħet waħda imwiera. B'dan id-dejn mistenni jkompli jiżdied hekk kif waqt il-kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista kellu telf ta' madwar 300,000 euro. Il-Gazzetta qalet ukoll li f'Awwissu li għadda id-Dipartiment tal-VAT kien bat ittri lil diversi uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista illi talabhom biex iħallsu eluf kbar ta' euro VAT pendenti. Skont din il-Gazzetta f'din l-ittra intqal illi il-pendenzi tal-VAT li jlaħqu il-miljuni u kellhom jitħallsu sa 30 jum wara. Sors mid-Dar Ċentrali li tkellem ma' din il-Gazzetta għal kif dak kollu li bena Robert Arrigo f'dak li għandu x'jaqsam il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista inħatt. Ma' din il-Gazzetta is-sorsi mid-Dar Ċentrali wissow li l-ikraħ għadu ġej hekk kif hemm miljuni kbar li jridu jingħataw lura fl-iskema sigrita ċedoli sal-2026. Dawn qalu mal-Gazzetta kif se jingħataw lura dawn il-flus li jlaħqu il-miljuni sena qabel l-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dawn fakru ukoll li apparti it-telf li qed tagħmel il-Midja Nazzjonalista hemm ukoll madwar miljun euro x'jitħallsu mill-Patria Trust, jiġifieri il-flus li ġejjin mill-beħ tal-Gażini. Kien lura fl-2016 taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil meta il-Partit Nazzjonalista fetaħ l-iskema sigrita taċ-ċedoli fejn permezz tagħha persuni jinvestu fil-Partit Nazzjonalista u wara 10 snin jieħdu lura il-kapital bl-interessi. Sena wara jiġifieri fl-2017 kien irrappurtat illi minn din l-iskema kien hemm investiti iżjed minn 3 miljun euro waqt li Robert Arrigo fl-2020 saħaq li 50 jiem kienu saru madwar 100 kuntratt ta' ċedoli b'dawn weħidhom ilaħqu għal miljun euro. Is-sorsi li tkellmu mal-Gazzetta illum qalu kif il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech minn dak li jingħat lilhom jibqa' jirrifjuta li jiddiskuti dawn l-affarijiet mill-iktar importanti għall-Partit Nazzjonalista.